Iben l-eks deputat mexxej Laburista Joe Brinkat Stefan fakkar il-memorja ta' missieru permezz ta' kitba fuq il-gazzetta The Sunday Times of Malta u qal li missieru tul ħajtu għalmu li qatt mutart biex juri l-umilta ma' ħaddieħor. Huwa irrakkonta kif darba u oħtu il-kbira kienu ma' missieru f'ħadd partikolari wara nofsinhar f'Diċembru tal-1986 għalli flimkien ma' missieru ommu u oħtu marru iċ-ċimiterju tal-Gudja għal-funeral ta' Raymond Caruana li nqatel fil-Gażin Nazzjonalista tal-Gudja f'dak ix-xahar. Intqal kif huma daħlu fiċ-ċimiterju bdew jisimgħu bosta rimarki minn nies li kienu preżenti fosthom Tartwis Dott x'qed tagħmel hawn u m'intix parti minnha. Qal li bħala tifel ma setax jifhem għaliex bdew jintqalu dawn il-kummenti fil-konfront ta' missieru u tenna li ftit kienu jafu dwar is-sitwazzjoni politika f'Malta f'dawk iż-żminijiet. Intqal li minkejja dawk il-kummenti huma ġew milquha minn deputati nazzjonalisti fosthom George Bonello Dupuy. Intqal li kien hemm min fehem għaliex missieru żar iċ-ċimiterju fil-funeral ta' Raymond Caruana u minn barra it-tajjir kien hemm min qadda kliem ta' tifħir u anke ċabċipa. L-eks deputat mexxej Laburista Joe Brinkat ħalla din id-dinja il-ġimgħa li għadda fl-età ta' 81 sena. L-aħħar tislima lill-avukat Joe Brinkat se tingħata it-tnejn fil-Knisja ta' San Publiu fil-Furjana fid-9:15 ta' filgħodu. Qabel għal ħabta 9:15 ta' filgħodu il-korteo se jgħaddi minn quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun.